Il-proġett ta' teatru bla saqaf u tal-Parlament il-ġdid bi spiża ta' 80 miljun euro huwa l-ikbar proġett tal-Gvern. Fl-aħħar jiem il-Ministru tal-Finanzi qal li dan il-proġett mhux se jħalli impatt fuq il-budget tal-Gvern li se titwaqqaf kumpanija ta' investiment. Madankollu meta mistoqsi minn One News fil-waqt li konferma li l-Gvern diġà daħal f'self biex jiffinanzja dak li sar sal-lum fuq dan il-proġett ma kienx kapaċi jgħid kemm kien jammonta dan is-self. Is-self kollu li sar dak il-proġett huwa kollu muri fid-dejn tal-Gvern fis-snin preċedenti. Kemm fuq il-proġett issa? M'għandix il-figura preċiża, però Dwar iż-żieda ta' biljun euro fid-dejn tal-Gvern, Tonio Fenek wieġebek. Tajjeb wieħed jgħid illi sostanzjalment din iż-żieda hija marbuta mal-impenji li l-pajjiż daħal fihom kemm dak li huwa s-self lill-Istat tal-Greċja kif ukoll il-garanziji li ġew użati minħabba il-finanzjament ta' għajnuna lill-Irlanda u l-Portugal mill-istrument tal-EFSF, il-European Financial Stability Fund. Fenek qal li d-dejn jibda nieżel la darba ma jibqax ikun hemm deficit fil-budget tal-Gvern.